Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Tabbar ir-riżultat ta' proġett iffinanzjat mill-Kummissjoni Ewropea b'kollaborazzjoni mal-Bank Dinji, riżultat li wassal għal qafas strateġiku li se jsaħħaħ l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali kif ukoll l-Uffiċċju tal-Avukat tal-Istat. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li fiha ngħatat ħarsa lejn dawn ir-riżultati, il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard fakkar li l-Gvern baqa' għaddej b'investimenti sinifikanti fl-istituzzjonijiet fis-sistema ġudizzjarja, fosthom bil-proġett li ġie ppreżentat illum. Huwa spjega li dan il-proġett huwa kruċjali sabiex jiġi mqassam aħjar l-operat tal-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali u dak tal-Avukat tal-Istat bħalma kien għamel il-Gvern fl-2019. Il-Ministru Attard iddeskriva l-pjan strateġiku u operattiv bħala wieħed li jippermetti lil dawn l-uffiċċji jaqdu dmirijietom b'mod aktar effettiv, bilan li jkompli jissaħħaħ il-proċess ġudizzjarju ta' pajjiżna. Dana il-proġett li ġie fitmim llum jikkonferma l-impenn tal-Gvern li nkomplu nsaħħu l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna f'dan ir-rigward nitkellmu fuq l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali u l-Uffiċċju tal-Avukat tal-Istat f'inizjattiva li tieħdet mill-Gvern Malti bl-għajnuna tal-Kummissjoni Ewropea tal-DG Reform kif ukoll tal-World Bank illi sar dan il-proġett dan l-istudju fid-dettall biex nassiguraw li nkomplu nsaħħu dawn l-uffiċini daqstant importanti fis-sistema ġudizzjarja ta' pajjiżna. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Chris Bonnet qal li dan l-istudju sar b'investiment ta' 300,000 euro mill-istrument tal-appoġġ tekniku li huwa programm tal-Unjoni Ewropea li jagħti għodda ta' riċerka lill-Istati membri tal-Unjoni Ewropea biex ifasslu u jimplementaw ir-riformi. Huwa saħaq fuq l-importanza li s-sistema ġudizzjarja tiġi trasformata anke b'mezzi diġitali sabiex kull ma jmur din tibqa' waħda effiċjenti u aċċessibbli. Parti importanti mill-pjan tal-irkupru reżiljenza hija li jkollna id-diġitalizzazzjoni bħala parti importanti mir-riforma tas-sistema ġudizzjarja tagħna. Permezz ta' dan l-istudju qed naraw kif ħanni nagħmlu r-riorganizzazzjoni tas-sistema ġudizzjarja tagħna biex ikollna ġustizzja iktar effiċjenti, ġustizzja iktar fast u ġustizzja iktar fair maċ-ċittadini tagħna. Hawn tkellem ukoll Dr. Daniel Dotto mill-Kummissjoni Ewropea li saħaq dwar l-importanza li l-Avukat tal-Istat u l-Avukat Ġenerali jagħmlu xogħolhom bl-aktar effettività possibbli.